nilqawkom issa sezzjoni dedikata lill-klieb. U ovvjament minn ġimgħa l-oħra jkollna breeds differenti li nitkellmu aktar fid-dettall dwarhom u naflim ħafna minnkom li jħobbu l-klieb u jkunu tissennew din is-sezzjoni ferqa kbira. Illum għal din il-ġimgħa għandna breed partikolari, breed b'isem ta' Akita. U llum għal din is-sezzjoni nilqamjel lill-Leeandra, Leeandra qiegħda magħna nilqek għal din is-sezzjoni, insellmu wkoll lill-Dennis xi berras li ovvjament ma setax ikun magħna din il-ġimgħa, però ħadd iħossib din is-sezzjoni Leeandra. Leeandra, dwar dan il-breed partikolari, ovvjament nilqgħu magħna wkoll il-Kit German li jogħġbu ġibinna din il-breed verament sabiħa u ovvjament ħanħalli f'idej Leeandra ħadd tagħtina ftit informazzjoni dwar din il-breed. Ekku ġewwa fil-fatt din hija Japanese Akita. Hija kif jgħid isimha propju razza Ġappuniża. Hija razza antika ħafna, però rrikonoxxuta fl-Ewropa relattivament ġdida biex ngħidu hekk. Fil-fatt ġiet rikonoxxuta qisu f'dawn l-aħħar 20 sena propju fl-Ingilterra ġiet rikonoxxuta bħala razza għalija fi 2006, jiġifieri mhux daqshekk il-bogħod. Għandha aspett biex ngħidu hekk partikolari ħafna, forsi l-iktar affarijiet tinnota pereżempju li l-wudnejn huma ta' forma ta' triangolu u qegħdin ippuntati l-quddiem. L-għajnejn li komparati ma' razzet oħra huma relattivament żgħar u għal minn shaped biex ngħidulhom hekk. Għad-differenza minn tal-Akita Amerikan li forsi ħafna nies tiġi f'moħħhom meta nsemmu l-Akita, din ir-razza fil-fatt huma erba' biss il-kuluri li huma rikonoxxuti. Huwa fil-fatt ir-red fawn li qed naraw il-Yamiko hawnhekk, għandek is-sesimi li bażikament huwa red fawn imnaqqas bi ftit iswed, il-brindil u l-abjad. Importanti ħafna u partikolari għal din ir-razza huma il-markings bojot li għandhom. Ħafna razzat ma tagħmilx differenza fejn ikunu l-markings, f'din ir-razza tagħmel ħafna differenza. Fil-fatt tinnota li qegħdin qasmin b'ċertu mod fuq għajnejhom, il-ponta ta' dembhom. Huma razza li huma kuraġuża ħafna, protective ħafna lejn l-owners tagħhom, leali. U ħabba dawn it-traits propju huwa importanti li dawn il-klieb ikunu jafu minnu sidhom. Importanti li minn meta jkunu żgħar jekk hemm xi affarijiet li aħna ma nixtuqhomx jagħmlu, nagħlmuhom ma jagħmluhomx. Jekk pereżempju ma rriduhomx jinnaf jagħmlu għal klieb oħra, importanti li nikkoreġuhom. Għaliex għax meta jkun żgħir forsi niggustawh kelb jagħmel għal kelb kbir, meta kelb jikber u għandek kelb ta' dan il-kobor u qed jagħmel għal kelb ieħor ma tibqax xi ħaġa tad-daħ u mbagħad trid jinixxielek tikkontrollah. Oriġinarjament kienet razza li ġiet żviluppata bħala fighting dog ġewwa l-Ġapan. Però ovvjament miżmin jevolvi għamlu żmien jintużaw anke bħala kaċċaturi, għaċ-ċrief, ħniżer slavaċ, anke orsijiet. Kienu klieb ukoll tas-sinjuri u tal-aristokratiċi, skużawni. Kienu jużawhom bħala allassa kif ukoll bħala pets. Xi ħaġa interessanti ġewwen li meta ikun hemm twelid ġdid ġewwa l-Ġapan jew xi ħadd marit, hemm jagħtu dawn l-istatwi żgħar propju ta' dawn il-klieb. Hemm ħafna xi tajt fuq din ir-razza, ma nafx fejn aqbad nieqaf, propju huma wkoll il-kelb nazzjonali tal-Ġapan u huma rikonoxxuti bħala monument nazzjonali biex ngħidu hekk, razza nazzjonali. Ma nafx kif. Interessanti. Iva, forsi saqsu ftit il-kit. Għalfejn għażilt din il-razza din il-breed? Propjament, jien għandi kelb oħra xiba inu li tiġi mill-istess ukoll tal-Ġapan ukoll. U ma taġibniha xiba inu hija kelba żgħira, ovvjament adattata għall-appartamenti. Insomma, meta biddilna l-appartament u morna f'dar imbagħad dejjem kelli ħajra li kolli kelb ikbar ħanajdu hekk. Jien dejjem trabbejt ma' klieb, ġifieri kellna pekinix wawa, u dejjem klieb żgħar pjuttost. Allura iddeċidejt I go for a bigger breed. Imbagħad kont imur dog shows, neħu interess u nara, insomma, dog shows ovvjament. Tkun tħobb l-annimali u l-klieb tiġġennen, ġifieri għax tibda tara razza aqwa minn oħra. U kont rajt l-American Akita, għax bħal-Ġapaniż hemm l-American Akita. U kien oġobni l-American Akita, ġifieri wkoll, nkun onest. Però mbagħad kont dħalt fl-internet nagħmel riċerka u nara daw il-Ġapaniż Akita inu, insomma. U mbagħad on top of that kont rajt il-film ta' ħaċi wkoll. Paspeċ iddeċidejna nġibu din il-breed. Kont naf li hija breed daqsxejn diffiċli wkoll għax mhix easy biex titrejna ngħidu hekk.
Fil-sens, they're very stubborn, ġiveri, you need time to train them, ġiveri, klip uħra u koll, nimmaġinata, pero... Forse daw xie tiktar. Daw iktar u koll, apparti un bat il-klima tana, dbati daċxej fissaj, fissaj, jiġi daċxej, jiġi t-taħt bella daċxej u koll, cool places, anka tara xemx fil-fat, meta noħroġ anka issa, ġiveri ġran il-zbiħ. Biex xemx t-mullek fil-della, ġifiri, mallu. Fatt, Iva. U marazza li għandhom double coat, ġifiri, apparti il-coat fuq barra, għandhom coat taħt li huwa prattikament isu ġerżi tas-suf li jżommhom sħan fil-xitwa. Ovvjament fil-sajf iwaqgħu dan il-coat. Importanti li klib bħal dawn ma nqaxruhomx, ġifiri, inħallu l-max għandhom l-outer coat li qed jipproteġihom mill-elementi tax-xemx, però s'intendi eħe fil-klima ta' Malta rridu noqogħdu attenti għax ovvjament isħana. Isħana taffetwom xaħdi. ċifri huma iktar ideali li jiexu fi klima iktar kiesħa biex nejdu. Fisċita mux ta' t-ideja toħroċ ġibjeri. Tiħu gost. Etna rawa propju fuq l-iskrin. Etna rawa x-ritratti, eżattament. Għonek meta kienet iżar. Għonek meta kienet 4 months. Verament grazzjuza, kustuza mbess. Għonek 4 months. Eżattament. Sodisfazzjoni t-tik, però. Le, sodisfazzjon l-iktar element li rajt fuq u l-lealtà ġibjeri. Protective, immense ġibjeri. Fatti rajniku kolla għonek. L-studio, dunajna kemmi very protective. Sakem t-drannis u koll toqot attenta għafna. Ġvej ma t-fall mandiġ problema, di koħra xaħġa illi t-fall kważi uqrajt fuqa ġifiri u veru. Fil-fat, veri obedient ma t-fall. Ovvjament, with caution dejjem. Ovvjament. Pero, sissa ma rajċej illi u s-sodisfazzjoni u għalli veru lejn il-familja. L-ewwel, ġifieri. Lejali ħafna. Ħafna, ħafna. Ħafna lejali. Qed naraw iktar ritratti, hawnhekk naħseb kibret kienet kibret mhux ħażin. Xahar minn mendu ġibtaha eżatt Malta eżatt. Tajjeb. Kif marret mal-klip l-oħra li għandek, ġifieri mill-ewwel drat magħhom? Jien ma' Shiba Inu drat, pjuttost Shiba Inu tinbex lilha, ġifieri, ovvjament, però Shiba Inu kienet it-territorju tagħha, hi daħlet waraj allura. Ikon hemm xi kuntant dawk il-batti vekki bejni tomma nothing. Ma però draw sissa I mean. Tajjeb ħafna. Hawnhekk qed naraw ukoll xi shows xek, naħseb ipparteċipajt xi shows bija. Reċenti ħafna fil-fatt din ix-show marret tajjeb ħafna ja amiku. Propju repet il-group 5, il-puppy group ta' group 5. Best in breed, ġifiri, ma s-sab ma jistax il-gerger u xejn. Esperienza sabiħa. Għawek ma tfal, ġifiri tista' tara. Kifet tajjeb inti, eżattament. Imorru tajjeb ħafna ma tfal. Ġifiri, eżattament. Tajjeb, rigward naf li Leeandra qalet li għandha double coat, rigward grooming meta tipprepara show. Xi preparazzjonijiet teħtieġ? Femni, grooming pala kelb, believe it or not, ma tirrikjedix dak il-grooming forsi daqs klip oħra, ġifieri normal brushing ta' kuljum, ġifieri. Meta tixxedja s'intendi titaħsbel aktar, però ġifieri però grooming it's normal brushing as such, xi għandha coat. Piuttost lix, ġifiri, and it's nothing, you know, li titt bil-Malti. Tajib, mux daqsek ġifiri fxie xol partikolari biex nejdu għek. Ta' kull-jum, Iva, pero ftit kull-jum u... Eżattament, għawnek xedin naraw? Għawnek meta mort Spanja li l-airport, kon ġejn vija, it was a very nice experience u koll li titla li Et għamnek għamnek għedna biex differenzi. Għamnek xiba, għadik xiba jinu li għamnek. Xiba jinu ġapanisa kita jinu. Tista tara propju il-differenza fil-sajz kien kem u għajzar. Xiba jinu komparat. Dina raw ritrat ta' qabel fej meta ġit minn Spanja fil-fat, kont għed nitkellem ma' kita ktar kmini qabel program, u propju bida għajdli li il-ġenituri ta' Jamiko, skużaw, għandhem t-kerfex l-sab. Ta' Jamiko, propju ġejjin, kienu importati mill-Ġapan. Ġifiri, hija descendent direttament mill-Ġapan. Tajjeb ħafna. Mela, l-iktar speċi jekk forsi hawn xi telespettaturi li qegħdin jaraw din is-sezzjoni, jiġifieri rigward grooming ma tantx ħafna xirikjedi biex ngħidu hekk. Iktar li inti speċifikajt iktar minħabba training u xek. Training iktar speċi jirikjedi iktar. They're very stubborn, kif għadna ġifieri però
character wise, but family wise, overprotective. They're good guard dogs, ġifieri, definitely, għalix jiġi stranger ma' l-ewwel. Forsi wieħed jirrakkomanda anki meta jkollok razza ta' dan it-tip li forsi jibdewlu obedience classes jew xi forma ta' training propju meta jkun għadu żgħir biex inti titgħallem tikkontrolla l-kelb tiegħek iktar malajr ovvjament għax vizzji li ħajqbad meta jkun żgħir proprju ħajġorhom għal meta jikber. Tiegħek nitkellmu fuq il-coat l-ewwel fil-fatt daw bħal ħafna ratiet oħrajn għandhom dak li ngħidu l-ewwel the resistant coat. Jiġifieri jekk il-kelb joħroġ fix-xita ħafna drabi jixxarab il-coat ta' barra u l-coat ta' ġewwa ma jixxarabx daqshekk malajr. Barra minn hekk jekk pereżempju jiċċappas bit-tajn ħafna drabi li jiġriu li jinxef it-tajn tibbraxxja u propju t-tajn jaqa' u l-kelb jerġa' jiġi nadif. Interessanti. U ovvjament hija xi ħaġa ta' din ir-razza u xi razzet oħrajn, però hija importanti f'din ir-razza s'intendi meta għandek razza li fil-verità qed taħdem barra daw meta jkunu fil-Ġapan qed jagħmlu xogħolhom ħajkunu barra mhux bħal meta qed ngħidu aħna nżommuhom pets. Eċċetra, ġifieri huma importanti li jkollhom dan it-tip ta' coat. Tajjeb ħafna. And they are very clean dogs, ġifieri kollu żommu ruhom. Iżommu ruhom not fucking jissajkom. Tajjeb ħafna. Ningrassakom ħafna talli kontu mara din is-sezzjoni verament kelba sabiħa ma jistusa biex ngħidu hekk u rajt kemm hi verament leali lejn is-sit tagħha. Grazzi ħafna talli kontu mara, grazzi lil Leeandra wkoll u ovvjament jekk ixtuq tagħmlu xi domandi lil mistidna tagħna tistgħu tagħmlu dan permezz tal-Facebook page Madagascar Id-Dinja tal-Annimali. Minn hawnhekk se ngħaddu issa minnu fih għas-sezzjoni li jmiss għalhekk ibqgħu magħna.